Il-glawkoma hija kundizzjoni serja fl-għajnejn li jekk pazjent ma jilħaqix fi stadju bikri jista' jitlef id-dawl għal kollox. F'każ li t-tobba jindunaw bil-kundizzjoni fi stadju bikri permezz tal-mediċina li llum teżisti, jistgħu iwaqfu jew ibaxxu l-għaġla li biha tavvanza l-marda. Fosthom hemm il-qtar Drobtimol li iżda issa ilu out of stock mill-ispiżeriji tal-Gvern għall-aħħar 3 ġimgħat. Din 3 ġimgħat kull darba jgħidu out of stock. U issa kull darba timmu nixtrihom, għax dan ma jistax qod mingħajrhom hu. Inti nqatrilha biss kull meġru ser tinqatrilha. Dawn l-aħħar fis-7 ta' Lulju. U mbagħad kien imissni fl-ewwel ta' Settembru. U qaluli out of stock. Għadhom jgħiduli sal-lum. Issa f'da x-xahar Ottubru fis-27 jerġa' jmissni. Però illi nixtrihom jiena daw. Għadek tmurant il-privat issibhom tixtrihom. Imma titħallas inti. Il-qtar Drobtimol iservi biex ma tolix il-pressjoni tal-pazjenti bilan li jevitaw li tkompli ssirulhom ħsara fuq in-nerv tal-għajn. X'jiġri toqgħod mingħajrhom ma taqattarx u hekk Alla jkun irid joħodlok id-dawl tisbaħ filgħodu bla dawl. Dan ir-raġel qalilna li peress li hu pensjonant mhux qed ikun jista' jixtri dan il-qtar li huwa indispensabbli għalih. L-ispiżerijiet tal-Gvern lanqas għandhom data ta' meta dan il-prodott mediċinali se jerġa' jkun disponibbli għall-pazjent. Għandhom data meta ħajġu jew? Morda l-għodu, rġajt u għat li del-ġimgħa tistennihom żgur, tistennihomx, għax qed m'għandniex delivery. L-espert tal-għajnejn Franco Merċieqa jispjega ma' One News l-importanza ta' dan il-qtar għal persuni li jbatu bil-kundizzjoni tal-glawkoma. Huwa taqtir essenzjali għal kontroll tal-glawkoma u taqtir użat minn probabbli aktar minn 90% tal-pazjenti li jbatu bil-kundizzjoni. U il-kundizzjoni t-trattament tagħha hija forma ta' taqtir biex tippreveni li kollok deteriorazzjoni fil-vista. Huwa importanti ovvjament li il-trattament ikun kontinwu ma jkunx hemm gaps fit-treatment biex ovvjament dak li jkun iżomm il-vista li għandu.